Nilqakom issa għas-sezzjoni dedikata lill-annimali eżotiċi. U nirrigrazza minn hawnhekk lill-Malta Herpetological Society li ovvjament minn programma lieħor jibgħatulna membru min-naħa tagħhom ħalli jkellmuna dwar dawn l-annimali partikolari. U llum għandna magħna lil Chris Carbone, grazzi ħafna Chris li erġajt magħna hawnhekk, u llum se jkellimna dwar l-insetti. Għandu insetti differenti hawnhekk diversi, ġabilna wkoll ħafna insetti u ħajkellimna dwarhom. U xaġa partikolari li dawn huma live food u saqsejtu għaliex live food. Aħna ġo nistaqsilek għalfejn live food. Mela, għamel introduzzjoni ġibtilna llum, ħanibdew minn hemmhekk, imbagħad kompli dwar x'inhu live food. Ma llum bażikament ġibt l-iktar erba' insetti li tista' tgħid li huma komuni li aħna nitimgħuhom mill-annimali tagħna. Hemm varjetà hemm iktar, hemm nistajlek kważi anke erba' speċi oħra li nistgħu nitimgħuhom mill-annimali tagħna. Imma daw ċeċement 1, 2, 3 u ma li t komuni laħassib għanta peċċo. Iġifiri, dan jinata bħala ikel l-annimali uħrajn. U xtip ta' annimali, iġifiri? Il-reptiles kolla li lizards li jiklu l-insetti. Tajjeb. Iġifiri, bażikament, kważi kull wet li ġibna magħna bħal leopard geckos, crested geckos, bearded dragons, daw kollha jiklu ġifiri minn daw it-tip ta' insetti. Meta ngħidu aħna nitemmu għom insetti, meta nsemmu fuq program jahna tmajna l-animali tagħna insetti, kot nsemmu xaħġa minn daw. Minn daw, tajjeb. Issa, ta' min jagħmilha ta' punt li bħalma naraw insetti anke ġest tipo l-iktar basic ġanna erba ġifiri ta' varjetà differenti. Kemm jista' jkun dejjem nippruvaw l-annimali tagħna nvarjawhom l-ikel. Wan ħadd minnhom iħolgos dejjem jkoll l-istess ħaġa. Aħna nimmaġinaw li anke l-annimali huma l-istess, tihom laqgħa varjetà huwa tajjeb. Issa, apparti dik għandek annimali għandek l-insetti li jkollhom ir-ratios tal-vitamini u proteins wieħed ikunu differenti. Bħal nitkellmu aħna il-roaches. Mela dawn huma roaches u xejn? Dawn huma wirdin. Wirdin bil-mal. Dawn huma dubja roaches u dawn huma lobster roaches. Il-roaches huma tajbin ħafna għax għandhom il-kontenut tal-proteini u għoli ħafna, iktar minn setti oħrajn. U li għandhom tajb ukoll, bħala qoxra tagħhom minn barru huma dawn issa nkunu ħorġu waħda minnhom għax dawn ma tantx iħobbu jiġru l ammolaw. Huma rotob ħafna, allura faċli jiġu digested mill-annimali tagħna. Tajjeb. Issa, daw ir-roaches jien għandi preferenza ħafna lhom. Wan bħala ir-ratios huma qegħdin iktar bilanċati għandhom x'qasmu l-annimali. U t-tieni ħaġa tista' wkoll faċli trabbihom inti d-dar. Dawn, pereżempju, kien qed neħdu minn daw id-dubi roaches, faċli tarafhom bejn mara u raġel. Bħalma jekk fosinna xi naraw bil-kamera, il-mara il-ġwienaħ tagħha jkunu ħafna iżgħar mill-li dar raġel. Raġel biex ngħidu hekk jixbaħ kważi lill-wurdin li aħna nsibu Malta. Tajjeb, dan huwa r-raġel ġifieri. Eħ, dan huwa r-raġel. Jixbaħ ħafna jisu wurdin li għandna Malta, però jekk tagħmilhom dejjem xulxin, tinduna li ta' Malta huwa iktar kannella dawn huma ħafna iktar kannella skur milli bħal ta' Malta, ta' Malta iktar ċari, għandhom tendenzi jkunu sum kważi fl-aħmar. Issa. U dawn ġifieri jimmejtjaw faċilment imbagħad? Eħe, kull ma tkun trid container naqas kbira, jien ippreferi waħda ta' 20 liter se jkun fiha xi ħaġa kisu, ħalli tihom naqas spazju. U kartun tal-bajt jew karti fejn ikollhom fejn jistaħbaw biex huma kollhom ma fejn jitilgħu u fejn jistaħbaw għax id-dawl dejhom, dawl dejhom mhumiex. U ħid met taħt qasħana. Ġifieri telliminalhom id-dawl kompletament? M'hemmx hemm fejn telliminaħulhom id-dawl. Imma jekk inti tħallihom pereżempju ġo container plain tal-plastik, għandek tendenza ma tantx tuħu friħ minnhom għax ikunu stressjati għax ikun hemm balla dawl u m'għandhomx fejn jistaħbew għax huma jafu li huma jiġu mikulin ma' ħafna annimali. L-istin xort hemmhekk jiet. Dawn huma l-istess, l-lobster roaches. L-lobster roaches għandna hawnhekk. Dawn bħala differenzi bejn nisa u irġiel. Ma jkunx hemm. Dawn l-lobster roaches huma kollha l-istess hekk bħal dan. Allura kif tarafhom inti? Ma tantx taraf, ma tarafhomx hemm saċ. Bħala mating imbagħad kif ħatamel? Bħala mating. Flimkien. Inti tħallihom kollha flimkien, iddaw tħallihom ġo kollha nikolla sħiħa. U tħallihom jitagħmlu fi x'in iridu huma. Allura jitagħmel dejjem kemm jista' jkun tipprovu tixinqa kwantità tajba. Ir-roaches għandhom tendenza jkunu naqgħet ikkażajra crowded aħjar għax iktar iħossuhom safe. Allura dejjem nissuġġerixxi ħadd ixxi, ma pereżempju tibda f'xi 30, 40 waħda biex tibda tagħmarhom. Issa hawnhekk għandna wkoll friħ. Eżatti, eżatti, qabel li kunu waslu biex ibidlu.
għalli n-nies u kollu kun jafu. Qabel ibidlu xi ġifieri ġifieri. Qabel dawn ibidlu l-qoxra u siru jixfu l-ikbar. Tajjeb, ġifieri huma jbidlu l-qoxra meta jkunu żgħar sakemm ġifieri jbidlu l-qoxra mbagħad jsiru adulti biex ngħidu. Daw jitwildu żgħar ħafna, daw ġifieri nitkellmu jitwildu forsi 3 to 4 millimeters, mhux ikbar. Issa bid-differenza li hemm bejn daw u daw ukoll dawn idumu 6 months biex jilħqu adulthood u dawn idumu dak it-3 months. Ġifieri għal volume żgħar, dawn huma aktar prolific, ġifieri kollok annimalizzar peżempju nitkellmu aħna pergekus, dawn għandek tendenza kollok aktar supply rate tajkel. Issa. Tajb, mela dawn huma għandhom element ta' proteina olja u xejn kif ngħidli huma. Issa. U hemmhekk x'għandek iżjed imbagħad? Neqilbu fuq insetti oħrajn. Hawnhekk għandna l-famużi crickets. Ngħid famużi għax daw kull min jibda bir-reptiles kważi kulħadd bihom ikun, kollox bihom ikun jaf. Ejwa, dawn huma ġifieri famużi immens, huma tajbin ħafna li għandhom biss li għandhom biss għandhom tendenza li imutu naqas ħajra. Ġifieri. Għaliex għandhom tendenza li jmutu? Għax in-nies qed tħallihom crowded. Daw l-aħjar ġifieri anke apparira l-membri li min jixtri kollu kontejner oħra kbar id-dar, pereżempju ngħidu aħna b'xi rolli ta' toilet paper jew kartun tal-bajt jew hekk, u jitfaħħhom ġo fih għalhom għandhom l-ispazju. Għax jeħ ikunu s-sikkati ma' xulxin, għandhom nanzi jaqbdu jiklu xulxin. Faċċa minn jeħ ikunu bil-ġuħ fis-sajf. Bil-ġuħ fis-sajf, ġifieri jaf titlef nofshom fi żmien jumej. Li tkun xtrajt, ġifieri l-aħjar kont jaħna kbira. Tħallilhom l-ispazju biex. Ejwa, tihom naqa spazju jaqbdu jinkella jiklu xulxin. Issa, ikel li għandi ħara hawnhekk aħna nitimgħu. Huma komuni wkoll immens mal-membri huma il-famużi mealworms. X'inhu huma daw eżattament? Dawn huma il-mealworms, dawn huma dut li l-ewwel ma bdew jiġu biex kienu jitimgħu mill-asafar. Imma mbagħad kienu ġifieri barra ma' Malta minn dejjem kienu ilhom jitimgħu mill-reptiles u Malta ġifieri qabdu mill-ewwel ukoll kienu jitimgħu fuq ir-reptiles għax huma easy to breed ħafna. U manka ġifieri jekkun titixxihom mhumiex ħolin, qed nitkellmu ġifieri tab pereżempju żdej tkun very very cheap. Li għandhom biss daw għandhom l-exoskeleton ngħidu aħna huwa da il-qoxra ta' barra għandu tendenza tkun naqibsa. Jiġifieri tajjeb bħal ekel li tulhom regolari, imma ma tħallihomx biss fuq. Biss fuq ħaj joħolek problemi għax pereżempju għandhom huma għandhom il-livell tal-fosforu u għoli. Issa jekk ħajkun għoli daqshekk, ħajkollok problemi biex jassorbu l-kalsjum l-annimali. Issa meta l-annimali ma jassorbux il-kalsjum, ħajkollhom problemi ngħidu aħna il-metabolic bone disease. Li eżempju se jkollhom deformation fl-spina ta' darhom, saqajhom ma jkunx b'saħħathom biżejjed l-għada biex jerfgħu lilhom infushom. Il-ġogħos pereżempju meta jmur jattakkaw x'annimal pereżempju x'insett biex jikluh jattfaqqalhom. Allora dejjem noqgħod attenti li nittimgħu minnhom daw. Imma mhux li nħalluhom fuqhom biss. Dejjem kemm jistgħu bivontuhom na aktar dieta varjata. Tajb ħafna. U daw jingħataw lill-asafar u lil x'tip ta' annimali oħrajn? Lill-reptiles, bażikament. Reptiles, ġifieri reptiles kollha tista' tista'. Inti bażikament l-insetti li sibqgħu tixximan tal-peċċops jew li ħadd tibda trabbi inti, kollha se tmoħħhom minn reptiles kollha li jkollok. M'għandek ġifieri pereżempju reptiles li ħajbatu jekk iklu minn di, reptiles jibbatu jeklu minn di. Eżempju, ovvjament, jaf ikollok eżempju l-Bergaku spess li huma annimal tikka żgħar daqshekk jibatu biex jibla dubja roċ adulta. Allura jew tibtihom minfrih jew kellha taqleb eżempju roċis aktar żgħar bħal ngħidu aħna l-lobster roċis. Tajb, jiġifieri dawn wieħed jista' jżommhom fid-dar tiegħu x'hekk jagħmilhom f'kontenitur u x'hekk għalihom jiġifieri importanti. U mbagħad ikollu l-mating. Issa x'differenza hemm qed li l-crickets iżhomhom kollha flimkien tajjeb. Però l-oħrajn x'qed tagħmel eżattament? Id-dut ukoll l-istess ħaġa? Iwa, id-dut kull ma tkun trid pereżempju iżommhom ġo substrate. Tatkellmu substrate pereżempju xi ħaġa li huma jistgħu jieklu. Issa jiena dawn iżommhom iżi ħafna f'mix ta' ikel tal-fnik, il-pellets, il-hi-fi, għax biex ikollhom naqa' fiber u Eurofak. Ġifieri l-chicken starter għaw, dan li użaw kħat ikun jaf bieħdak. Issa, u daw tħallihom jirriproduċu waħedhom. Nitkun trid tittihom xi naqra tip ta' umdita biex daw ikollhom ċip ta' moisture xi jieħdu. Daw mbagħad daw jiena għandha ħafna minnhom, dan ħasab għandhom għal 1000 waħda d-dar. 1000 waħda d-dar, u fejn kontenitur ġifieri wieħed. Għandi żewġ kontejners, iwa naħseb eżi li hemm 1000 waħda d-dar ġew kontejners.
dawn individuals containers sakina jili kellek xi incident bihom لا li ġifieri ħarġu mill-kontenitur kelli tagħhom ġifieri pereżempju ara li rabbihom dal-aħħar tliet snin. Ma nilek sib ma 20 waħda da ġifieri fi tliet snin. Xorta għall-kwantità li hemm mhux xi waħda midrabba biex taqallem il-idejja u taħrob li. Dawn nżommu faċli taf fejn container hekk, karton ta' bajt nħallih vertical u ntfaħħhom ġo fih. U ħid minn taħt. U pers ħakun hemm il-karton ta' bajt isħana ħajtħom minn ġo karton ta' bajt u pers li karton iżomm insulated u iżomm naqta' temperatur għolja. Imbagħad xi tibta' jekel fil-wiċċ ta' karton ta' bajt, pereżempju nagħmilhom xi għata ta' container jew xi platina minn tal-pjanti. Nagħmilhom pereżempju ħaxix, egg food, eurofak, ikel ta' klieb. Li jiġi ta' xi mhumiex pikki xejja li kel daw ġifier dawn letterament kollox jiklu. Kollox jiklu. Kollox bi problemi ta' ġej. Tajb, ġifieri inti minnagħti jekk ukoll min għandu r-rettili jista' jipproduċilhom l-ikel minnha speċi kull persuna tista' tipproduċi l-ikel tar-rettili hija stess u x'hekk. Sex dubbot nirrakkomandawha li għax tkun taf xi titmaħħhom inti l-annimali tiegħek. Għax jekk daw ħadd jhom ħaxix ħelti, ovvjament daw il-vitamin tagħhom hemm ħajġu trasfrutti l-annimali tiegħek. Eżattament. Però mhux kulħadd għandu dik il-faċilità li jkun jista' jagħmel da. Tajjeb ħafna. Interessant immens u ovvjament dawn biex itrabbihom kifet affarijiet bażiċi anke ikel li tihom ikel bażiċi. Interessant immens. Jiġifieri intom kull min jibda era bir-rettili tħeġġuh biex ngħidu hekk biex ukoll jibda jipproduċi li kellu min-naħa tiegħu u x'hekk. Mhux eżatt eżatt, imma iva. Li għax inti tkun taf x'qed tiegħu mhux hekk. Li anke jkollok pereżempju xi tip ta' inti life food li huwa stabbli d-dar għandek. Niftehmu hekk li anke jekk pereżempju kien hemm xi problema u li kell maġiex għall-annimali inti għandek ġo xi ħaġa d-dar. Dawn is-sib tixtiehom ukoll ġifieri? Ejwa le dawk kollha sib tixtiehom ġifieri mill-pet shops lokali jiża ħafna. Hija xi ħaġa faċli li sib tixtiehom minn l-ewwel. Jaslu stocks kull ġimgħa huma rebta jżawna għal mhux ħażin għamalt ġifieri kust kull ġimgħa rdu jaslu ninsettu jaslu ġifieri b'kwantitajiet ta' eluf kbar. Ġifieri dak persuna li ma jistax forsi m'għandux il-ħin li jrabbihom id-dar jista' jmur fil-pet shop u jsib jixtri xorta. Jiża ħafna. U jsib jixtri xorta. Jeżistu oħrajn xi tip ta' life food ieħor barra li ġibtilna hawnhekk illum? Issa bħala life foods dak ħa nagħmlu ħa programm li jmiss. Ħa nsemmi life foods li huma kemm xi iktar expensive biex tixtrihom huma kemm xi iktar delikati u finiki biex trabbihom. Li però huma tajjeb ittihomlhom bħala supplement biex inti tisek tvarjalhom aktar l-ikel. Issa qed nitkellmu ġifieri pal-grubs tal-insetti tal-beetles hemm speċi bħal daw li huma akbar li huma komuni wkoll hemm għalhom ma kellix ċans imur nġib minn tiegħi stess u ma kellix ċans nadihalhom. U insomma dawk. Dawk. Jiġifieri inti r-rettili li tsettihom dan it-tip ta' ikel u tihom xi ikel ieħor. Xi tihom biex tvarjalhom ftit id-dieta tagħhom biex nieħu. Mela, bażikament r-rettili għandek insetti oħrajn bħal ngħidu aħna issa mbiet il-larva. Għandek il-morio worms li bħalma ġiet huma bħal daw imma ikbar, netkellmu ikbar ġifieri da kuma jkun fih taqsek, il-morio worm jkun fih xi ħaġek. Huwa ħafna iktar action li aħna nissuġġerixxu li wkoll qabel ma titimgħu l-annimali tafix do rasu. Ejwa għax għandhom il-xedaq tagħha huma b'saħħtu ħafna u nibżgħu li aħna m'hemmux iwaġġel l-annimal. Allura dik ngħidu ħajr aħna jew kellha tiegħu meta il-dudu jkun kiesaħ ħalli ma jkunx qishek kattiv. Bħal insetti hemm tip ta' roaches oħrajn hemm li ngħidulhom aħna waxworms. Issa fil-programm da buħra inġib minnhom u ġifieri anke nispjega nerġa' fuqhom. U għandna wkoll hemm ukoll il-ġurati, il-locusts. Li wkoll da buħra inġib miegħi u infihem sewwa fuqhom. Tajb, hemm varjazzjoni mhux ħażin. Hemm varjazzjoni mhux ħażin. Naħseb insibu dak il-8 10 speċi differenti dan se tixtieq tagħmel l-annimali tagħna. Tajjeb ħafna. Biex tikkonkludi fuq dan li qed tillum? Mela, li dejjem noqogħdu attenti li invarjaw l-ikel. Li meta ma ntaj peċċob mhux crickets u mealworms biss jeżistu. Jeżistu il-roaches, jeżistu il-waxworms, jeżistu il-morio worms li kemm jista' jkun invarjawhom ħalli anke fisħin l-annimal miskin ma jkunx bordi jem jikol s-sessa affarijiet. Eżattament. Għandu tieħu il-vitamini li għandu bżomm insetti differenti. U
kalilu zommu ħelti kemm jistajku. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna Chris li kont magħna interessant immens edha wkollha minnkom li trabbu rettili. Chris ovvjament tagħkom spjegazzjoni tajba llum wieħed x'għandu jitma bħala jkel bħala life food lil dawn ir-rettili. Fakarkom fil-Facebook page tagħna Madagaskar id-dinja tal-annimali tistgħu titlu hemmhekk tagħmlu l-kummenti tagħkom u tagħmlu wkoll il-mistoqsijiet lill-mistiedna li jkolli fuq il-programm tiegħi. Irħaġġkom biex tagħmlulna like ħalli tkunu tistgħu tirpuħut minn dawn ir-rigali qegħdin taraw bħalissa fuq il-television tagħkom. Apparti minn hekk infakkarkom li l-Malta Field and Gardens Club se tella wirja internazzjonali fil-11 ta' April li ġej, għalhekk dawk kollha minnkom li tħobbu iqtates inħeġġixkom biex tmorru taraw din il-wirja spettakolari ovvjament li se titella ġewwa il-Ħamrun. Minn hawnhekk jiena se nkompli iktar f'sezzjonijiet dejjem ovvjament nitkellmu dwar il-pets u l-annimali.